Ikomplu l-battibekki mal-Ministru tal-Intern Taljan Matteo Salvini. Dan hekk kif is-CI qalet li mhux se tkun intimidata minn Salvini. Fil-fatt se tkompli l-vjaġġ tal-bastiment Al-Ankurdi b'65 immigrant lejn Lampedusa. F'post fuq Facebook l-għadda sostniet li l-liġi tal-baħar tapplika anke jekk bħal f'dan il-każ rappreżentanti governattivi ma jaqblux ma' dan. Il-każ feċ il-ġimgħa meta 65 immigrant ġew salvati mill-bastiment Al-Ankurdi tal-għaqda CI. Sal-ġimgħa kien għadu mhux ċar fejn se jiżbarkaw dawn l-immigranti peress il-porti Taljani huma imblukkati fuq ordni diretta tal-Ministru Salvini. Però jidher li l-għaqda CI xorta se tagħmel ta' rasa u se tipprova iddaħħal lill-immigranti f'Lampedusa. F'post ieħor fuq Facebook, is-CI qalet li qed jistennew fl-ilmijiet barra mill-gżira ta' Lampedusa. Persuna mill-Gwardja di Finanza wassal digrit ta' Salvini fejn jistqar li l-port huwa magħluq. F'każ ieħor separat, l-għada tas-salvataġġ ta' 54 immigrant ieħor li jinsabu fuq il-bastiment Alex fejn 13 minnhom fosthom nisa u tfal diġà twasslu l-art, Malta aċċettat li ddaħħal l-immigranti l-oħra. Iżda l-NGO qed issostni li mhumiex magħmra biżżejjed biex jivvjaġġaw lejn pajjiżna.